Is-sit awtorevoli Euronews sab li hemm fost l-inqas diskrepanzi bejn il-ġid li jgawdu l-familji f'pajjiżna. Dan minn fost analiżi ta' 36 stat Ewropew, inklużi dawk fl-Unjoni Ewropea. Dan ifisser li l-ġid tal-familji u fost l-aktar bilanċjati bejn il-faxex kollha tas-soċjetà, b'riżultat li dawn huma inqas distakkati minn oħrajn fejn jidħol il-kapital personali. Minn barra hekk ifisser li fostna għandna waħda mill-aktar klassijiet medji b'saħħithom li jeżistu, grazzi wkoll għal qabża sinifikanti li ġiet irreġistrata fl-aħħar 11-il sena taħt amministrazzjonijiet laburisti, kompletament bil-maqlub ta' dak li tenni kontinwament l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Il-Euronews tenna li skont l-esperti s-sistemi ta' taxxi u ta' persuni li huma sidin ta' djarhom jilabu rwoli sinifikanti biex titkejjel id-differenza bejn il-ġid ta' dawk li jaqilgħu l-aktar u dawk li jaqilgħu l-inqas f'kull soċjetà demokratika. Skont rapporti ta' Credit Suisse, il-UBS Global Wealth Report 2023 u l-Gini Index, it-qassim tal-ġid varja ħafna wkoll minn pajjiż għal ieħor. Iżda waqt li l-ugwaljanza fil-ġid jibqa' fattur evidentament komuni fid-dinja kollha, skont il-Gini Index pajjiżna reġistra tielet l-inqas rata f'dan ir-rigward fl-2022 b'60.9%. L-aktar pajjiż b'inugwaljanza fil-ġid tal-familji fl-Ewropa u l-Iżvezja, fejn id-diskrepanza bejn l-aktar onja u l-ifqar fis-soċjetà tlaħħaq is-87.4%. L-aktar pajjiż b'ċifri pożittivi u l-aktar ugwaljanza fil-ġid tal-familji u s-Slovakkja b'50.8%, filwaqt li l-Iżvezja għandha l-ogħla rata ta' inugwaljanza b'87.4%. Skont l-indiċi minn barra l-Iżvezja l-inugwaljanza fit-tqassim tal-ġid kienet għolja wkoll f'pajjiżi oħrajn Nordiċi bħal Finlandja, id-Danimarka u n-Norveġja. Pajjiżi oħrajn membri fl-Unjoni Ewropea brata għolja ta' inugwaljanza jinkludu lil-Ġermanja, waħda mill-akbar 4 ekonomiji fil-kontinent li reġistrat 77.2%. Isegwu Franza, Spanja u l-Italja. Ir-Renju Unit ukoll irreġistrat rata li kważi 10% ogħla minn ta' pajjiżna b'70.2%.